Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li bejn l-2025 u s-sena d-dieħla kollox se jitlestew investimenti li ammontaw għal €9 biljun. Fost il-kumpaniji li qed ikabru l-operat tagħhom irrifera għal ST Microelectronics, Lufthansa Technik, Magro Brothers u James Caterers fost oħrajn. Fid-diskors tiegħu fil-mass meeting ta' jum il-ħaddim, Dr. Robert Abela qal li kull investiment irid jissarraf titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u li l-Gvern se jirreċiproka l-investimenti billi jqassam il-ġid lura lill-poplu. Iddeskriva li l-ekonomija bħala miraklu li minkejja ċokkur u limitazzjonijiet li din iġib magħha, Malta għandha ekonomija li qed tikber 5 darbiet iżjed mill-medja Ewropea. Qal li lien mit-tkabbir ekonomiku bħala pajjiż għandna nitħattu fuq il-benesseri tan-nies bħala l-kejl ewlieni tas-suċċess tal-pajjiż. Fakkar kif fil-pandemija l-esperti kienu qed ibassru li l-pajjiż kien se jkollu mal-50,000 persuna bla xogħol. Madankollu qal li llum 5 snin wara il-pajjiż għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Qal li l-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni prova jċekken il-kisbiet tal-Gvern għaskontu ma jaħmilx li l-pajjiż mexa l-qudiem. Sostna li llum ix-xogħol mhux biss huwa mezz li l-ħaddiem jaqla lejxin tiegħu imma huwa dritt u liprem mezz li jagħti d-dinjità lin-nies. Fisser l-importanza ta' impjiegi ta' kwalità u dinjità u refera għat tfassil tal-Labour Migration Policy. Għalli din issa bdiet tiġi implementata u li ċertu setturi hemm bżonn ta' ħaddiema barranin fosthom il-kura tal-anzjani u l-kostruzzjoni. Matul id-diskors għamel referenza d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u sostna li l-Gvern fil-waqt li jirrispettaha se jibqa' sod u mhux se jaċċetta li Malta tkun differenti minn ħaddieħor. Ta' kemm tul il-pensjonijiet se jkompli jiżdiedu fil-waqt li fakkar f'numru ta' miżuri soċjali li implementa l-Gvern fl-aħħar snin. Dan jinkludi fosthom il-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja li l-Gvern se jkun qed jerġa' jagħti f'Ġunju li ġej, ftehim kollettiv tal-ħaddiema u dak tal-letturi tal-imkas li l-Gvern se jiffirma fiż-żmien li ġej. Ħabbar li minn nhar il-Ħadd se titnieda l-miżura ta' 6 xhur ġim b'xejn għal żgħażagħ bejn l-20 u 18-il sena. Temm li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista żar il-Partit tal-Qrid, il-Gvern se jibqa' determinat biex jaħdem.